Konxi mill-fatt li fil-pajjiż hawn bżonn iktar żoni miftuħin, nemmen li għandna nirrikorru għar-reklamazzjoni tal-art b'mod partikolari biex isservi għall-użu rikreattiv tal-pubbliku. Għal dan il-kandidat Laburista għall-Parlament Ewropew Joseph Caruana f'laqgħa politika l-ħadd filgħodu fl-Isla. L-eks-editur tal-Orizzont sostna li l-ħolqien ta' art ġdida fil-baħar hija bżonjuża llum il-ġurnata biex mhux biss tissolva l-problema ta' skart tal-kostruzzjoni imma biex il-Maltin u l-Awċin ikunu jistgħu jieħdu lura artijiet li fil-verità ttieħdu u ġew limitati ħafna mal-milja ta' żmien. Caruana staqsa għal xiex m'għandix, pereżempju, titwessa parti mill-kosta tagħna biex jinħoloq ġnien pubbliku f'xi lokal jew tinbena gżira sħiħa li sservi ta' masġar fejn familji jkunu jistgħu iqattaw ġranet ta' mistrieħ. Caruana spjega li r-reklamazzjoni tal-art hi soluzzjoni li tagħmel sens la darba amministrata baqal. Imma fuq kollox din għandha sservi ta' kumpens tajjeb u qawwi lil familji Maltin u Awċin li issa ilhom imċaħdin minn spazji simili għal 20 ta' snin u li s'issa jistgħu biss jgħiru għal pajjiżi oħra li huma ikbar. Il-kandidat Laburista qabel ma dak li qal il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-għeluq tal-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista, jiġifieri li llum il-ġurnata għandna familji li huma kuntenti bid-dħul tagħhom u kull ma jridu u iżjed ħin għall-familja u postijiet ta' rikreazzjoni. B'dan il-mod, temm jgħid Caruana, inkunu qegħdin nagħtu rigal lill-poplu tagħna li minn skart ta' kostruzzjoni, aktar u aktar hekk kif tibda titħaffer il-mina bejn il-gżejjer, inkunu qegħdin noħolqu xi ħaġa unika mhux biss f'Malta iżda anke fl-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.